aggiungi un posto a tavola che c'è un amico in più. Se sposti un po' la seggiola, stai comoda anche tu. Gli amici a questo servono, a stare in compagnia. Sorridi al nuovo ospite, non farlo andare via. Dividi il companatico, raddoppia l'allegria. Ricetta che saranno blu, io salsa bolognese, ragù, italiani hai un ragù, io c'è già gvira, io li amo ragù tagliep, il bolognese sta usando come la gin, sta usando come il rosso, una ravana, scio giovna, o il vino no, o va facci, hanno bisogno del capogliato, la cianga, da me c'è il capogliato, da maiale, a c'è grise afna. Mentre ti usa la cianga. Ftit jina għet nsaħħan ftit marġerin u zejt, għanibda nsajjar il-basta, il-tew u l-karotti. Għanibda nsajjar lilo, nsajjar għom tajjen, ma naħar u għomx, namlu għom soft, trasparenti, u biex ikonna toma tajba. Jekk ħana naħar u għom, ikonna toma kompletament morra. Infatti non si dò l'acqua sarà tanto dalla sos ma tanto c'è sarà tantina senza aiare le spaghetti non ci chiede mai tanto faccia le minuti ma c'è venuta io potrei chiamare il bai minuta ma in lezioni ti è non mi stai a fare minuta allora sarà tanto senza aiare la gin se non usa minché è la ritratta la ricetta o spaghetti abbia io se non usa spaghetti integrale brown pasta. Io c'è ħaġa li intom għandkom tmorru għalija kemm għandha ġin, kemm arroz u kemm għat-tqil. Sensajja naħdem il-majali ma tuħux iktar minn 11-12 minuta. Importanti li l-pasta u l-tomma ma jsajruhomx iż-żejjed. Għax hekk aħna sajruhom iż-żejjed se jiġu morra. U li dara għandna l-pasta u l-karottijiet Iċċiżda, se nitfa l-laħab. L-laħab, għodu għabdek, għax. Meta jinti l-laħab għet nishtiħ għamant il-buċer tijak, da se jgħamlu l-forza u jkun ċappa. Allora li t-tamil huwa, li da tiftħu, tiftħu kompletament. Nipoġġi għal-għantu, għadu jkun għastir. Umbagħad, kull ma rrid nagħmel, nżid il-konserva u nżid għandi sugu ta' dam, ġus ta' dam, sta' tuża polpa, sta' tuża li trit. Anke ta' dam frisk, ma' sug. Da' ma' la' nżid. Issa importanti, il-ħana rridu noħorġu it-tomit tajni. U għatma l-insija snin barilu fil-weħek mill-istaff li kelli fil-kċina kien għalli il-jomu meta tagħmel il-ragu, meta tagħmel il-salsa bolognese tuża ftit jisużaw ċimaref trab ta' soppa oxtail. Allura aħna noqogħdu. Però meta inti tirrealizza l-oxtail hija very dik li ngħidu la il-flavor very meaty għandha toma kbira tal-aħam tagħmel sens u jiena se nużaw ukoll. Mela il-laħam huwa msajjar, huwa msajjar ara. Qed kemm taraw li tajjeb qed nafġi jiena biex dak loqgħod li aħna jkollna dak il-boċċi innaqquha wkollna. Se nżid il-konserva. Attagliati da fuori e le dà l'uva shahaja sacrosanta di omega 2 o l'antichi specialmente all'ia con un uomo hafna di cibo di preparare il ragù e così ti dà dei e mi fa calma
اللي قبل يبدا الفيلم كيف يسبكها وانكي فوق مكان الريتراتا السباجيتي على كل واحد اللي نعمل يقولكم الريتشيت يقولكم الانجريدينتي ميتودو ما انتكمش عشان ميتودو إيات في الفيديو وتراو الفيديو وتراو الميتودو إما عالورا مش إيات إمبوجيكم ميتودو عشان كنا anche ricetta tituale hafna è importante le lagi in hauduch il non hauduch taglie e sa ha già le lettinai in comu col ahla metà fil lucandi fil restaurant namlu lagi nilu dun sahnuch biex ikkollok lagi ġeralment imsajjar qabel u mbagħad għandek il-sos u xinu jista' jkun Napolitan, jista' jkun li jkun. Aħna nużaw taġen biex insaħħnu l-aġin. Ma nużawx il-borma, għax hekk aħna nużaw il-borma meta inti qiegħed tħawwad, iċ-ċansis huma li inti tfarrak l-aġin. Allora nippreferu aħna taġen u nħawdu bil-galbu. Inħawdu hekk u jkollna l-aġin tajjeb. Meta il-sos jibda jgħaddi imbaxxu temperatura u għandu tiktek għal titħin. Importanti iċċekkjaw illa biex meta inti dan qiegħed itektek simmering iċ-ċans huwa li s-sos jaqgħad. U allura ma rridux li jaqgħad ħafna għax hekk jaqgħad ħafna se jinħaraq. Mela allura kull ma rridu nagħmlu nżidu ftit ilma. Niċċekkjaw bejn il-raġin fi xinu u niċċekkjaw billi naħdu waħda u ndoqwa. Naħdu għaġina u ndoqwa u naraw jekk hux tajba jew le fadlilha. Hekk biss tista' tiċċekkja jekk l-aġin huwiex tajjeb jew le. Se nżid l-oxtay sud għandi qisu żewġ imgħarrek. Għallu għitektek bil-mod. U taraw anki li ħatija u li tira hija fantastika. Għalba dinja mux xaħda, mux riċetta tila. Hija riċetta ħafifa u fil-fatt aħna dawn il-videos jew mini videos insibu riċetti li jkunu naqra ħfif ma jkunux riċetti tqal. U li jridu ħafna jien. Dak se nerfgħu għal meta nibdew il-cooking course. Ċekkjaw naħra. L-ġin għadha l-ftit. Tinsux l-ġin insajruħ. Flirma. Ftit ġejt ta' zebbuġa. U mela. Jek tużaw mela. Jina ma tantx inħobbu nużaw mela. Però it-Taljani jużaw żejt ta' zebbuġa fl-ikel għaw fl-ilma, però min jgħid il-flaġin m'għandek bżonn illi titfa' żejt, butil jew maġġerin. Jiena dejjem għamilt. Jiena taf naħob x'nagħmel, iz-zokkol fiz-salza tat-tada. Għalija ġelat jiġi, ma tibqax dik iz-salza tajba bnina. U ħafna jagħmlu l-zokkol biex naħol qrusa. Jiena dik il-qrusa toġobni fiz-salza tat-tada. Da bħal meta inti għandek il-brinġin. Għaw minn joqgħod it-tfallu l-merħ biex ineħħi t-toma morra. Ġieli t-tfallu l-merħ jiena biex hawn joħroġ naqra ilma. Imma il-salza morra fil-brinġil hija tajba. Mela. Jiena se nsaħħan it-taġen. Issa jiena m'għandix bżonn it-taġen insaħħnu. Illa biex kemm is-sos u kemm l-aġin tiegħi huma sħab, huma sħab tajjeb. Mela allura jiena kull biss nagħmel huwa m'għandix bżonn illi jkun fuq in-nar. Hawnhekk mit fin-nar kollu.
fil-fittaġen jina inħob illi meta intella raġin mija u intella ftit il-ma, ftit, mhux ħafna, ftit. Ifhimni, mhux faċli li tħawwad il-bolognese mal-ispaghetti, illa biex ġejjament isib minn fejn jinżel u jinżel fil-qija. Però jiena ma nħobbx u ħafna bħali, u jekk speċjalment morru f'restorant Taljani tindu tawa. Ma nħobbx nagħmel l-ispaghetti jew il-pasta bajda u mbagħad nagħmel l-sos fin-nofs biex jidher sabiħ. Vera jidher sabiħ għax għandek bjuda. Ma għandek l-aħmar fin-nofs, però nippreferi hekk. Nollu idejna sakemm ma jkunx hawn iktar aġin hawnhekk. Tara, it-tuħ ċans jinżel biex ma timlix kull imkien. Għandkom l-isbaħ plat, ma tkellimniex fuq l-ammonti li rridu nagħmlu. Jekk inti se tikolla ġin fil-ħodu, jew qabel is-sitta ta' filgħaxija, inti suppost tikol bejn 80 u 100 gramma. Jekk se tikolla ġin illi se tiklu filgħaxija iktar tard, 60 gramma. Jekk inti diabete jew titlef il-piż, m'għandikx taqbeż it-80 gramma u filgħaxija 60. Taraw, kemm huwa sabiħ, id-dixx, platt abjad sabiħ kif inħobbhom jien, bla ġin u bit-salsa bolognese ir-raku imħawwad miegħu. Miegħu nservu ġobon ta' kwalità tajba. Jiena dejjem ngħidilkom. Il-sigriti tal-ġin huma mhux l-aġen tajjeb, hija il-basiliko, il-ġobon tajjeb u żejt taż-żebbuġa tajjeb. Dawk huma s-sigriti tal-ġin, hemm xi fejn ngħidu jekk ikollok aġin tajjeb ta' kwalità, u meta nitkellmu aġin ta' kwalità, ippruvaw tixtru aġin jew kebbe fil-karti, mhux fil-plastik, jew fil-kaxxi tal-karton.